Aktar minn 60 kunsill lokali waqda volontarja attendew għal sezzjoni ta' informazzjoni dwar l-iskema ta' 10 miljun euro bl-isem ta' Community Greening Grant varata minn Project Green. Din l-iskema tħeġġeġ lil komunitajiet u se tgħinhom fl-ippjanar u fl-implementazzjoni ta' proġetti ambjentali fil-lokalitajiet tagħhom. Matul is-sessjoni l-imsieħba ġew imħeġġa jidentifikaw spazji li mhux qed jiġu użati sabiex ikunu jistgħu jagħtuhom ħajja ġdida u jibdluhom fi spazji miftuħa pubbliċi biex jitgawdew minn kulħadd. Il-kap eżekuttiv ta' Project Green, Steve Ellur, għalli apparti l-għajnuna finanzjarja, l-applikanti se jirċievu wkoll għajnuna teknika. Irridu naraw ħafna aktar spazji ħodor, ħafna aktar spazji miftuħa u dawn l-idejat ġejjin propju mill-komunitajiet tagħna. Project Green se tkun qiegħda tassisti fil-finanzjament ta' dawn il-proġetti manka f'sapport tekniku. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli enfasizzat l-importanza ta' sostenibilità fid-dissin fl-ippjanar u fit-twettiq tal-proġetti proposti li jrid ikollhom ukoll pjan ta' maniġġjar fit-tul li jiżgura li l-proġetti mwettqa jibqgħu jiġu mħarsa. Qegħdin nikkonsultaw u niddiskutu mal-kunsilli lokali, ma' NGOs differenti, ma' skejjel, ma' komunitajiet differenti li jistgħu joħorġu b'idejat biex verament insebħu l-lokalitajiet fil-Gżejjer Maltin u nagħtu iktar ambjent naturali u ambjent urban iżbaħ fil-lokalitajiet tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Cifelli rimarkat li l-Kunsilli Lokali u dawk reġjonali qegħdin fl-aħjar pożizzjoni biex jidentifikaw il-bżonnijiet ambjentali fil-lokalitajiet rispettivi tagħhom u kif il-kwalità tal-ħajja tar-residenti tista' titjieb. L-istess kunsilli lokali flimkien ma' Project Green se jkunu qegħdin jagħmlu il-ħolm tar-residenti tagħhom u l-idejat tal-kunsilli lokali realtà għaliex permezz ta' din l-applikazzjoni se jkunu qegħdin jilħolqu aktar spazji ħodor, spazji rikreattivi biex il-familji Maltin u Għawċin igawdu fil-ħin liberu tagħhom. Aktar informazzjoni fuq din l-iskema fosthom il-linji gwida u l-formola ta' applikazzjoni tinsab fuq www.project.green. Is-sottomissjonijiet jgħalqu nhar it-3 28 ta' frar f'nofsinhar.